Tul is-sena l-oħra żaru kemmuna aktar minn 876,000 turist. Dawn jammontaw għal 32% ta' turisti li ġew Malta għal-Btala. Dan ħabritu l-Ministru għat-Turizmu Giulia Farrugia Portelli waqt li kienet qed tinawgura l-proġett ta' restawr fuq il-batterija ta' Santa Marija fuq din l-istess gżira. Dan il-proġett ta' restawr sewa madwar 183,000 euro, 150,000 minnhom ġew minn fondi Ewropej. Il-Ministru stqarret li r-restawr fuq din il-batterija huwa pass ieħor fid-direzzjoni tal-Gvern li Kemmuna ma tkunx sinonima biss ma' żewġ bajjiet mill-isbaħ li għandha, dik tal-Blu Lagoon u dik ta' Santa Marija. Joseph Azzarti huwa l-kuratur ta' dan is-sit spjega x-xogħlijiet saru fuq is-sit. Din il-batterija kellha bżonn ta' tiswijiet sostanzjali. L-ewwel tiswijiet kienu saru 10 snin ilu u kienu saru tiswijiet oħra ferm iktar qabel xi 15-il sena, ġifieri ilhom għaddejjin tiswijiet fuq din il-batterija, però llum bi pjaċir ngħid li waħda mill-isbaħ batteriji li għadhom jeżistu fil-Gżejjer Maltin. Is-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li permezz ta' din il-kollaborazzjoni għal-restawr bejn din l-Art Ħelwa flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qed inkomplu nippromovu l-istorja ta' pajjiżna filwaqt li ntejbu l-livell tal-prodott turistiku Malti. Preżenti għal din l-awgurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri.